kontradizzjoni kbira u serja. Hekk iddeskriva l-mexxej Laburista Joseph Muscat id-dikjarazzjonijiet li fl-aħħar sigħat għamlu Tonio Fenech u Laurence Gonzi dwar il-kumpens li l-BWSC trid tħallas minħabba l-ħsarat li żviluppaw fil-Power Station il-ġdida ta' Delimara. Il-ħadd filgħodu Laurence Gonzi qal li l-BWSC aċċettat li tagħmel tajjeb għat-telf kollu li Malta se ssofri. Kumpanija nfisha issa aċċettat ir-responsabbiltà u sa tagħmel dak kollox spejjeż tagħha biex mhux biss tirranġa l-Power Station imma biex tagħmel tajjeb għat-telf kollu li Malta tista' ssofri minħabba dal-inċident. L-għada fil-għaxija fil-Parlament iżda l-Ministru Tonio Fenech ikkontradixxa dak li qal il-Prim Ministru. Effettivament il-Gvern joħellena Malta tal-qas is-sottomettietom il-claims għax qed taħdimhom. U qed nieħdu l-pariri legali, sissa kull ma nista' ngħid huma l-aspetti legali li qed jiġu studjati mill-legal team. Iġifieri iva dawn huma l-evalwazzjonijiet li qed isiru. Jien nistenna li xi forma ta' kontestazzjoni fuq dawn l-aspetti sa ssir. Dan kollu juri li Laurence Gonzi qed jagħmel waħda minn żewġ affarijiet. Għandna Prim Ministru li qed jiżgwida fuq din l-ixxu kruċjali għal jobs, ixxu kruċjali għall-ekonomija, ixxu kruċjali għall-familji. Jew inkella mhuwiex informat. U onestament ma nafx li ma waħda hija l-iktar gravi. Mis-7 ta' Novembru li ġej il-BWSC ser tkun immultata 1.6 miljun euro fil-ġimgħa u la darba del-multa tilħaq l-24 miljun euro, il-Gvern ikollu dritt jinħal mill-kuntratt. Il-BWSC iżda għadhom ma tawx indikazzjoni kemm seddum biex tiġi rimedjata din is-sitwazzjoni. Ninsabu hawnhekk qegħdin f'sitwazzjoni prekarja mhux biss għall-ena Malta, imma wkoll għall-pajjiż u għas-sigurtà ta' pajjiżna. Joseph Muscat qal li pajjiżna jidher li se jkollu jidħol għal spejjeż ġodda marbuta ma' xiri ta' aktar fuel u ma' multi relatati mal-miri tal-emissjonijiet. Dwar il-materjal li ħareġ waqt il-sarat fil-Power Station, il-mexxej Laburista qal li l-Gvern ma rrapportax l-inċident lill-Awtorità dwar is-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol OHSA u ma saritx analiżi tal-materjal. Dan mhuwiex il-mod li l-Gvern bħala model employer għandu jaġixxi għal Joseph Muscat. Mistoqsijek li sara fil-Power Station ixser taffettwa l-weda ta' Gvern ġdid li jraħħas il-kontijiet tad-dawl, Joseph Muscat għamilha ċara li Gvern ġdid iżomm din il-weda.